Fil-ġenb tal-Knisja Parrokjali tal-Mosta, ir-Rotunda, hemm mafkar għal wieħed minn ulied din il-lokalità, il-politiku Freddie Micallef. Il-monument jinsab ukoll ma' ġenb il-bini tal-Kunsill Ċiviku tal-Mosta, bini li kien imbena mill-kuntrattur Micallef li kien jiġi missier l-istess Freddie. Dan il-mafkar juri lil dan il-personaġġ f'qagħda li turi li qed jitkellem u jirraġuna ma' xi ħadd, fejn għandu idu x-xellugija mollija l fuq bħala mezz ta' komunikazzjoni. Il-figura qiegħda fuq bażi. Bħala bniedem politiku kien ukoll bix-xieraq li dan il-mafkar ikun inawgurat mill-President ta' Malta Dr. George Abela, sena biss wara l-mewt tiegħu. Freddie Micallef twilet il-Mosta fl-1939. Il-parteċipazzjoni tiegħu fil-kamp politiku jidher li kienet bikrija, tant li huwa kien diġà attiv fih dan il-Malta Labour Party fl-età ta' 20 sena. Kien għamel 3 snin President tat-taqsima taż-żgħażagħ tal-istess partit u naturalment dan kollu kompla ħeġġu li jipparteċipa aktar fil-politika. L-ewwel darba li huwa kontesta l-elezzjoni ġenerali kien fl-1966 u ġie elett. Huwa kontesta diversi elezzjonijiet u dejjem kien ġie elett. Kien hemm drabi meta huwa ġie elett minn fuq żewġ distretti. Bejn l-1971 u l-1974, Freddie Micallef kien ingħata l-inkarigu li jkun segretarju parlamentari fih dan il-Ministeru tal-Industrija, Turiżmu, Agrikoltura u Sajd. Fl-1974 sar imbagħad Ministru għall-Agrikoltura u Sajd. Aktar tard ingħata diversi karigi ministerjali oħra. Fil-ħidma tiegħu politika huwa attenda diversi konferenzi barra minn xtutna u kien anke organizza konferenzi internazzjonali f'Malta. Freddie Micallef ingħata rikonoxximent tal-ħidma tiegħu mill-Istituto Economico di Roma, fejn ingħata il-Premju Internazzjonali Ercole d'Oro fl-1979. Fl-1997 huwa sar uffiċjal tal-Ordni tal-Meritu tar-Repubblika ta' Malta. Wara li Freddie Micallef iddeċida li ma jikkontestax l-elezzjonijiet aktar, xorta waħda baqa' involut fil-kamp politiku. Fil-fatt, kien wieħed mill-konsulenti tal-Prim Ministru Alfred Sant. Il-mafkar li jfakkar lil dan il-personaġġ Mosti sar fuq ħidma tal-Mostin li rridu jfakru l-ġenwinità ta' dan il-politiku. Ftit wara l-mewt tiegħu kienu diġà bdew jaħsbu biex iwaqqfu mafkar fġieħu. U fil-fatt kienu diġà tkellmu mal-iskultur Mosti Savio de Guara ħalli jipprepara buzzett. L-iskultur wera l-kapaċità tiegħu billi wera li l-istess Micallef kif wieħed kien imdorri jarah f'mumenti ta' diskussjoni. L-iskultur de Guara twilet fl-1971 il-Mosta u wara li studja l-arti f'Malta kompla l-istudji tiegħu f'Perugia u f'Barcellona. Matul il-ħidma artistika tiegħu de Guara ħadem diversi xogħlijiet, kemm dawk pubbliċi kif ukoll oħrajn privati. Freddie Micallef miet fl-2011 fl-età ta' 72 sena.